Bejn Ottubru u Diċembru, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika se jkun qed imexxi eżerċizzju nazzjonali fost 130,000 persuna biex ikollu stampa ċara tal-ħiliet u l-kwalifiki fost il-popolazzjoni li taħdem f'pajjiżna. Id-Direttur Ġenerali tal-NSO Etienne Caruana spjega li l-għanijiet tal-proġett li qed isir għall-ewwel darba fuq bażi nazzjonali huma li tingħata stampa ċara tal-ħiliet u l-kompetenzi tal-individwi u jiġu elenkati l-ħiliet li hemm bżonn fid-dinja tax-xogħol. Fl-istess waqt se tinġabar informazzjoni importanti għall-iżvilupp ta' policies u għall-fini ta' riċerka. Ħaninkludu kemm dawk li nies li qegħdin jaħdmu kif ukoll dawk in-nies li jew mhux qed jaħdmu bħalissa u jew inkella dawk li huma qiegħda. Mhix bekk, ovvjament il-policy maker min irid jiddeċiedi ta' beda jista' jifhem is-skills profile ta' il-workforce Maltija biex minn hemm isib dik l-informazzjoni jsib bażi li minnha pitada fil-futur jista' naraw il-pajjiż tagħna fejn qiegħed bħalissa u fejn jista' jaspira l qudiem u jekk għandu ambizzjonijiet x'hemm bżonn ninvestu iktar fl-skills tal-Maltin u tal-Awċin biex ovvjament dawn id-demands nilqawhom. Il-130,000 individwu li ntgħażlu biex jieħdu sehem f'dan il-proġett huma nies li joqogħdu fi djar privati għandhom bejn 15 u 64 sena u jinkludu wkoll barranin li ilhom joqogħdu hawn Malta għal mill-inqas 5 snin. Il-maġġoranza xorta huma Maltin aktar minn 103,000 persuna, filwaqt li kważi 27,000 oħra huma barranin. Il-maġġoranza tal-parteċipanti għandhom bejn 35 sena u 54 sena. L-informazzjoni se tinġabar b'mezzi differenti biex tingħata flessibilità lill-parteċipanti. Bħalissa qed nibagħtu il dawk li ntażlu, niftakru li qed ngħidu nofs in-nies f'dan il-kategorija ntażlu, qed nibatulhom ittra, nibatulhom password jistgħu jidħlu miegħu online. Però mill-10 ta' Ottubru ħajkonna 450 interviewer, ħajkun qegħdin niċemplu lin-nies randomly, ovvjament dawk li m'għamlewx online, u jinvitawhom biex jagħmluhom dak il-ħin. Inqas minn 3 ġimgħat il-bogħod mit-tħabira tal-budget għas-sena d-dieħla, il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana spjega l-importanza li dak infassal fil-budget ikun ibbażat fuq ir-riċerka. U qal li għalhekk dan l-istudju għandu jsir eżerċizzju regolari matul is-sena kollha biex nużaw ir-riżorsi f'pajjiżna bl-aqwa mod. Jekk irridu tkabbir ekonomiku u żvilupp ekonomiku aħjar, dan biss jista' jiġi jekk ikollna titjib fis-suq tax-xogħol. U allura dan l-eżerċizzju li dejna llum huwa proprju mirat sabiex niżguraw li l-Gvern ikollu biżżejjed informazzjoni ħalli jkompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu fil-qasam tax-xogħol.